Int ħadd tieqaf u tċekkċek u tagħmel sejjes. Mhux qed tarani qed nipprova naqra. Hija xi tinġokar ħatuqgħod taqra. Għalmenu ma tistax tagħmlu mute. Uf kemm iddejjaq tistenna speċjalment quddiem screen. U mhux inti bqajt id-dar. Issa jien xi tridni nagħmel jekk it-tabib qal li rrid noqgħod 3 ijiem id-dar. Kif inti? Qed tħossek aħjar għalmenu. X'in niġi nkompli? Tiġix tħabbat u tċekkċek għax nitfilek. Hija tinsinix. Sorry. Hello, jiena Allegra. U jiena Strauss. U aħna l-Investigaturi tal-Mużika. F'kull missjoni tagħna, il-boss dak li nsejħulu l-espert dak jaf kollox dwar il-mużika. Itina missjoni ta' riċerka dwar xi ħadd jew xi ħadd marbut mal-mużika. u aħna nużaw il-kapaċitajiet investigativi tagħna biex niskopru dak kollu li nistgħu. Biex imbagħad naqsmu l-informazzjoni magħkom. Tlaqna! Strauss, l-investigaturi tal-mużika. Allegra, Strauss, l-investigaturi tal-mużika. 3, 2, 1. Il-perkussjoni. Donnu kien jaf l-espert les biex namlu ftit sorbju. Il-bombi mana. Aħjar ġit parir plaks tal-konkos miħaj. Mawħattaw. Jien ċerta li l-espert għandu xi ħaġa ppjanata għalina. Wow! Is, mhux fair, kemm xtaqtni kont Allegra u Strauss? Iva! Imma Allegra, ma setax tiġi magħna għax ma tiflaħx u baqgħet id-dar. Ux ma niflaħx, niflaħ nagħmel il-missjoni. Jien Michael u dar Robert. Aħna mużiċisti fl-Orkestra Philharmonica ta' Malta. U naħseb indonajtu x'strument indoqqu xek. Meta nara orkestra doq dejjem inħares lejn dik is-sezzjoni tal-perkussjoni. U taf kemm inkun nixtieq hemm dejkom dejn il-mużiċisti insabbat fuq it-tnabar. Mela l-qalbek ħadkun illum, għax kif qed tara għandna ħafna strumenti li se nesploraw u ndoqqu. Lesti? Iva! L-istrumenti tal-perkussjoni huma fost l-iktar strumenti primittivi. Nistgħu nipproduċu l-ħoss billi nużaw jew stikek jew inkella idejna. Jolqu ritmi differenti. Għalkemm mod minnhom bħal kniepen jew xylophone. Jistgħu anki joħolqu melodiji. Ekku, infatti hemm ħafna strumenti differenti fis-sezzjoni tal-perkussjoni, bħal snare drum, bass drum, tamburin, shaker, timpani, gong u bost oħrajn. Nisimgħu u naraw ħafna minn dawn l-istrumenti f'orkestra. Lesti biex niltaqgħu mal-ewwel żewġ strumenti? Iva! Dan huwa l-snare drum. Tafu kemm naħsbu li ilu jeżisti? 1000 sena. 6000 sena qabel Kristu. L-ewwel verżjonijiet tal-snare drum kienu kaxxi magħmula mit-tafal. Però n-nies ta' tribu ma domux mandunaw li jekk iġġebbed biċċa ġilda tal-oġol fuq it-tambur joħloq aktar ħoss qawwi. Imma dejjem il-ġilda tal-oġol tintuża anki llum. Illum jeżistu żewġ tipi, jew il-ġilda tal-oġol jew inkella tal-plastik. U l-qafas tal-snare drum u magħmul jew mill-injam jew mill-metall. Issa liema l-aktar li taħsbu li jagħmel ħoss qawwi, dak tal-metall jew tal-injam? Tal-injam! Jien ngħid li tal-metall. Ekku Allegra. Tal-metall joħloq ħoss aktar qawwi u differenti minn dak tal-injam. Nippruvaw? Iva! X'baż! Imma jien minn xtaqt indodda u kara. Il-plattini!
Taf mill-liema kontinent oriġinaw is-cymbals? Mill-Afrika? Le, mill-Asja. Kienu jintużaw waqt isfin biex jakkumpanjaw riti reliġjużi. Biex indoqquhom is-cymbals inħabtuhom it-tnejn ma' xulxin. It-tarf jibda jivvibra u n-nofs ma jitċaqlax. Xi ħaġa interessanti, meta ndoqquhom importanti li t-truf ma jaħbtux fl-istess ħin. Li jiġri nkella jinħoloq air pocket, ġifieri l-arja tiġi maqbuda ġewwa. Il-ħoss ma joħroġ kif nixtiequh u il-volum ikun ftit baxx ukoll. Allura biex indoqquhom l-ewwel jaħbtu minn quddiem u mbagħad minn wara. Trid tipprova? Iva! Aħjar insot widnejja. Allura, kif tista' ddoq noti differenti? L-ewwel differenza li jridu nsemmu hija li nsibu tuned u untuned percussion. Dawk li huma tuned jew pitched jituna l-opportunità li nħolqu melodija. Però min-naħa l-oħra dawk li huma untuned joħolqu ħoss mingħajr pitch. Allura ma nkunux nistgħu noħolqu melodija. Eżempji ċari ta' untuned percussion huma l-snare drum jew il-maracas. Allura t-tambur, dejjem l-istess ħoss biss jagħmel. Le, nibdlu t-tom billi niġbdu jew nħollu il-ġilda. Aktar ma nġebdu il-ġilda, aktar nħolqu nota għolja. Aktar ma tkun maħlula, aktar nħolqu nota baxxa. U dawn x'inhuma? Dawn huma t-timpani. Ħafna żmien ilu kienu jindribsu maċ-ċinturin tal-mużiċist u jindaqqu parsik hekk tal-injam. Però fl-orkestra tal-lum insibuhom hekk u jiġu bil-pedali wkoll biex inkunu nistgħu nibdlu n-nota aktar faċilment. Kemm ikun hemm timpani f'orkestra? Ġeneralment kien hemm 5, però l-aktar li jintużaw huma 4 kif qegħdin naraw illum. Bl-akbar waħda tipproduċi l-aktar ħoss baxx u l-iżgħar waħda tipproduċi l-aktar ħoss għoli. U dawk l-istikek kollha differenti. Iva, l-istikek ikunu magħmulin mis-siġra tal-bambu u l-ballun tas-suf ukoll jiġi f'qisien differenti. Aktar ma rridu nagħmlu ħoss b'saħħtu qawwi, nużaw stikek magħmulin mill-ġild jew inkella mill-injam. U dan x'inhu? Dan huwa l-xylophone. Isu pjanu. Veru, infatti simili ħafna. Il-mod ta' kif huma mqasmin in-noti fuq il-xylophone huma żatt bħal-pjanu. Ma nafux eżatt minn fejn oriġina l-xylophone, però naħsbu li tfaċċa x'imkien fl-Asja fis-seklu 9. Però ma kienx qabel is-seklu 19 li l-kompożitur Franċiż Camille Saint-Saëns beda jintroduċih bħala parti mir-repertorju orkestrali tiegħu. U doqqu bħalma ddoq il-pjanu. Viċin ħafna, simili, però ma nużawx subajna bħalma nużaw subajna fuq il-pjano. Nużaw l-istikek biex inħabtu fuq dawn il-bars tal-injam. Skont id-daqs tal-bars, nipproduċu ħsejjes differenti. Ġifieri, jekk nolqtu il-bars li huma ikbar, il-ħoss ħajkun iktar baxx, mentri jekk il-bar tkun iżgħar, il-ħoss ħajkun iktar għoli. Allura dawn huma l-istrumenti kollha tal-perkussjoni. Le, laqqas xejn. Le, ħafna iktar. Trid l-enerġija ta' biex tkun percussionist? Però ma semmejniex li aħna nġorru strument tal-perkussjoni magħna kuljum. Ġisimna, qatt smajtu body percussion? Fadilkom enerġija biex tippruvaw magħna? Iva! Issa vera daqshekk. Qed inħossni qisni għamilt xi workout tal-Olympics.
Ma, ġib li cushion, please. Mux taf xie il-perkussionisti jkunu nista ħafna enerġija kif iħlibt. Pero, isma Strauss. Issa ndunajt li kważi kollox jista' jkun strument tal-perkussjoni, ġitni idea. Jaqaw. Nistgħu nipprattikaw u nivvintaw li rridu. Les biex tagħmlu ftit storbju? U kif? Tlaqna! 1, 2, 3, 4!